kejn qiegħed man rċevejna messaġġ minn telespettatriċi tagħna illi ngħidilhom mill-introduzzjoni lit telespettaturi tagħna. Propju anki dwar mara anzjana illi forsi sforz anki illi issib ruħha waħedha qed issib żvok propju mod ieħor. Mela, f'dawn l-aħħar jiem ikkuntattjatna propju anki din it-telespettatriċi tagħna, nawgura illi anki permezz tal-programm tagħna qed issib żvok mod ieħor kif teda ftit anke bil-programm tagħna. Qaltilna jiena sirt talmla u qed ngħix waħdi u din is-senjura stqarret magħna illi wara li ġinieqes ir-raġel tagħha bdiet tattendi anke għall-logħob ta' tombla organizzat anke fil-lokal u issa spiċċat qed tagħmel visti fil-każino. Qaltilna qed tmur bit-tama li terbaħ xi ħaġa, qaltilna ta' sikwit qed nilab u qed nibża li dan l-aġir jista' jwassalni għal vizzju illi forsi ikompli jibedni anke mill-maħbubin tiegħi għaliex irridu ngħidu li meta jkollok armla li tkun waħedha u forsi tidħol fis-solitudni tipprova ssib żvok imma rridu noqogħdu attenti wkoll kejnu. Ekku, nsellimlek Angela, passoltu nsellem lit-tim kollu wara niskata u nsellem lit-telespettaturi. Iva, il-logħob tal-azzard fost l-anzjani jeżistu wkoll u tajjeb li narfu lin-nies hemm barra rigward din ir-realtà. Skont l-aħħar statistika li ħarġet il-Fondazzjoni l-logħob responsabbli għall-2022, l-logħob tal-azzard juri predominanza fost nies ta' etajiet bejn is-56 u l-65 sena, mir-reġjuni ta' Tramuntana u nofsinhar tal-Port, il-Northern and Southern Harbour Regions. Għaliex jilagħbu l-anzjani normalment ikollna każijiet fejn l-anzjani jħossuhom waħedhom, ħadd ma jkun qed iżurhom allura il-flus li jkollhom taħt rashom jippruvaw jonfquhom x'imkien u normalment jibdew b'attivitajiet bħat-tombla biex it-tir tagħhom ikun number one li jissoċjalizzaw li jkollhom dawk is-sigħat li ma jkunux waħedhom. U number two ikun hemm każijiet fejn is-sens ta' responsabbiltà jintilef għaliex jintilef meta aħna nkun qegħdin nitkellmu fuq anzjani mhux dejjem ta' ma jkollok każijiet fejn il-kondizzjoni mentali bl-Ingliż mental awareness tkun kemm xejn naqset biż-żmien. Allura ċertu sens ta' riskju, Angela, ta' żagħżugħ tkun mod ta' adult, tkun mod ta' anzjan tkun mod ieħor. Allura tajjeb li nżommu dan kollu f'moħħna. Però sinjura hija konxja. Hija konxja xi qed tmur biex tilab imma qed tirrealizza li qed titlef ħafna iżjed flus minn dak li forsi tista' terbaħ. Jiena dejjem ngħid importanti żgħar, adulti, anzjani, kull meta jattwaw l-attività tal-logħob tal-azzard, l-logħob tal-azzard hija attività li fija nnifisha tinkorpora riskju finanzjarju, allura jekk nidħlu għall-attività mingħajr l-ebda kontroll, mingħajr l-ebda sens ta' responsabbiltà, hemmhekk nerġa' ngħid, żagħżugħ, adult jew anzjan, inti tista' tiżbalja, tista' tieħu deċiżjoni ħażina tibqa' tilab meta inti l-budget tiegħek ħlejtu kollu f'dak il-mument u iva anke anzjani jistgħu jiġu darhom mal-ħajt. Mhux biss finanzjarjament imma emottivament ukoll. U jiena minn din l-intervista nixtieq noħroġ messaġġ pożittiv li kemm jista' jkun lill-ġenituri tagħna, lill-anzjani tagħna nibqgħu nżuruhom, nibqgħu f'kuntatt magħhom illum il-ġurnata kulħadd jaf il-ħajja saret maġla għal kulħadd. Xi kultant laqas ikollna ċans għall-uliedna stess, ejja ngħiduha kif inhi Angela, aħseb wara għall-ġenituri anzjani tagħna.
Imma jiena dejjem nisħaq li anke jekk ma tkunux tistgħu iżżuruhom dik il-darba fil-ġimgħa, għall-inqas tistgħu iċċemplulhom, tistgħu iċċemplu isma' kif inti għaddejja ma' kif qed tqattaw il-ħin u nuru interess fir-rutini tal-ġenituri tagħna. Għaliex? Għax hekk ikun hemm ħiel, Anġela, ħiel ta' daqsxejn ta' eċċessività, qed nitkellmu fuq il-lob tal-azzard jista' jkunu affarijiet oħra, tipjib, alkohol, anything. Jekk ikun hemm ħiel li l-anzjanità din għaddejjem minn daw il-momenti, għaddejjem minn momenti ta' dwejja, id-dwejja iġib ċertu attivitajiet, xi kultant anke vizzju, inkunu nistgħu nilqgħu u m'hemmx iżbaħ, Anġela, mill-komunikazzjoni. Jiena xtaqt nistaqsi, intom bħala fondazzjoni, kif tħares anki lejn il-lob tal-azzard vis-à-vis l-anzjani tagħna? Inti normalment meta persuna anzjana tkun għaddejja mill-eċċessività fil-lob, il-lob tal-azzard dejjem imislek il-but. Ġifieri, jekk inti tibda tinnota li l-anzjani maħbubin tiegħek, il-ġenituri tiegħek, jibdew eżempju ikun hemm xi tip ta' persuna tinnega. Isma' ma inti qed tonfoq aktar milli jmissek waqt it-tombla, le ta' kollu sew imma inti tibda tinduna li forsi jiġu persuni u jaddulek informazzjoni li ommok qiegħda ssaqsi għal flus, pereżempju. Mhux biss, però jeżistu xi sinjali li forsi dak li jkun joqgħod attent għal ċertu feelers li jkunu qegħdin jagħtu. Li l-anzjana tibda tinnega, l-anzjan jibda jikdeb, l-anzjan jibda jitlob flus lill-membri tal-familja tiegħu jew tagħha. Għal-bidu nagħtu il-flus u għattini darba minsaqsu. Għaliex ma m'intix għaddejja tajjeb, għaliex dan il-bżonn f'salt minnhom. Tibdil ta' atteġġjament. Forsi, Anġela, l-anzjani jkunu aktar imdejqin mis-soltu. Għaliex qed tħossok daqshekk depressa, għaliex x'inqala għaddejja minn mument, huma kollha mistoqsijiet. Nieħdu kif jgħidu bela kafe u krustin mal-familji tagħna, ngħaddu dik is-sija nitkellmu. Dik tista' tkun terapija wkoll għall-anzjan. Ekku, illum il-ġurnata, Anġela, nidħlu f'ċertu riperkussjonijiet mingħajr ma rridu. Nerġa' ngħid kulħadd bix-xogħol tiegħu, kulħadd bil-familji tiegħu, il-ħajja maġla u normalment dik is-sija li nqattaw mal-ġenituri tagħna nitkellmu tintesa' u iva issa mmur il-ġimgħa d-dieħla u iva minn ġimgħa jgħaddi xahar. Anke dik is-sempliċi telefonata hija ħasra tagħmel tant ġid. Iva, dawn huma wħud mis-sinjali, il-kilba ta' dik il-famuża rebħa dejjem tniggess l-individwu oltre mill-età ta'. U sfortunatament l-ebda attività ma tibda tagħti pjaċir lill-persuna daqs dik is-sija tombla. Meta persuna bħal din l-anzjana x'għad qed newden fuq dak il-messaġġ li ġevina mit-telespettaturi tagħna jgħaddu minn dawn il-problemi u l-vizzju li jaqbdu. X'inhuma l-aktar problemi li mbagħad joħorġu anke minn sitwazzjoni bħal din? Il-reperkussjonijiet anke finanzjarjament dawn. Barra mill-reperkussjonijiet finanzjarji inti jkollok reperkussjonijiet emottivi wkoll. Jiġifieri il-persuna kif diġà qed tkun aktar depressa, tinduna li ommok jew missek l-attenzjoni tagħhom tibda tonqos ħafna, jibdew jagħtu ħafna aktar importanza lil ċertu momenti fejn ikun hemm lob tal-azzard involut, ċertu sports betting għax illum ma ninsewx illum l-anzjani tagħna għandhom għażla wiesa, Anġela, mhix tombla biss tal-lum il-ġurnata, missib ħafna anzjani jmorru l-kazino, pereżempju. Kif semmetilna din? Ħafna joħduha bħala ħarġa. Aħna jkollna każijiet fejn anke bil-piġama l-proposta sodda jmorru l-kazino. Bis-serjetà. Jiġifieri tant iħossuhom komdi li jkun hemm dawk il-każijiet. Illum il-ġurnata, Anġela, għandek sports betting, għandek il-iGaming, l-online gambling.
Ġifieri, naħseb jiena il-crux, il-qalba tal-argument kollu hu li importanti ħafna li nżommu an open channel of communication mal-anzjani maħbubin tagħna. Aħna nafu kultant kliem ixieħżhom fih kien jgħid il-Malti. Xtejt li fejn jidħlu dawn l-anzjani u l-lob responsabbli allura? Mhux fejn jidħlu l-anzjani. Jiena semmejtlek li mhix jieħżhom fih għax aħna dejjem ngħidu dawn ikunu maturi, imma fejn jidħol il-lob tal-azzard huma maturi biżżejjed biex jieqfu fejn għandhom jieqfu f'dan il-każ. Ikun hemm ammonti kbar ta' anzjani li jkunu responsabbli u li jkunu responsabbli. Ikunu responsabbli jżommu mal-limiti finanzjarji tagħhom, mal-limiti ta' ħin tagħhom. Jiġifieri ir-responsabilità tmur oltre mill-età, vera ngħidu nikbru u nerġgħu nsiru tfal. Imma naħseb jiena il-responsabilità, l-erf tal-anzjan ma jxekklu ħadd. Jiġifieri li persuna tkun responsabbli, anzjana, żagħżugħ, adult, l-importanti li nżommu mal-limiti tagħna kif dejjem nirrepeti, nżommu mal-budgets tagħna, nżommu mal-ħin tagħna, ħalli kemm jista' jkun ma niżżersqux f'dik il-famuża żurżieqa tal-vizzju. Però l-fondazzjoni qiegħda hemm u tigwida ħafna nies. Ikolkom sitwazzjonijiet anki ta' anzjani li javviċinawkom jew inkella jekk ikollhom bżonn anki xi għajnuna l-anzjani qed bħalissa dak il-number tal-SMS tagħna qed jidher imma jidhru ħafna anki informazzjoni fejn wieħed jista' jikkomunika għall-għajnuna. Yes, normalment il-każijiet ikunu fejn il-maħbubin tal-anzjani it-tfal li ċemplulna fuq il-linja support nazzjonali 1777 u isemmaw il-karba tagħhom. Jiena dejjem nisħaq Angela inti taf biżżejjed li għal xejn lil maħbubin iċemplu meta l-vizzjat per se jibqa' jinnega jew inkella jibqa' jikdeb. Importanti li taħt is-saqaf tal-maħbubin tagħna niddiskutu narfu lil persuna minn xiex tkun għaddejja, il-persuna taraf li għaddejja minn sara mutit is-support u iva flimkien magħha intuha l-kuraġġ biex issib is-support neċessarju. Allura nħeġġeġ it-telespettaturi tagħna forsi tigwidana ftit anki n-numri tat-telefon fejn jistgħu jċemplu. Iva, nerġa' nirrepeti l-linja support nazzjonali hija 1777 u saħansitra għandna mezzi ta' komunikazzjoni oħrajn bħalma ċ-chatline tagħna. Imma fejn jitlu l-anzjani normalment ma jħobbux jużaw teknoloġija bħal chatline inħeġġiġkom jekk għaddejjin minn moment ta' saram ċembru fuq il-1777 u hekk għandna staff imħarreġ biex mhux biss nisimgħu il-karba tagħkom imma fejn nistgħu nipprovdu s-support neċessarju. Nirringrazzjak Kejn u nawgura lilek u l-tim tiegħek naturalment il-kumplament tal-ġimgħa tajba, long weekend naħseb għax il-festa ta' San Pawlu. U naturalment jekk alla jrid nerġgħu niltaqgħu waqt il-programm tagħna Niskata. Grazzi ħafna. Isma' nistiednek tibqa' magħna x'għandna ftit ikel vera tajjeb minn nutrizzjonista Flair